Il-Gvern nida żewġ skemi oħra b'total ta' 4 miljun u nofs euro biex jgħinu l-industrija tat-turiżmu u d-divertiment f'pajjiżna anki permezz ta' reklamar mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli ħabbret li 2 miljun euro minn dawn il-fondi se jkunu allokati għal dawk l-attivitajiet il-kbar li jsiru f'pajjiżna, illi l-għanew li tagħhom huwa li jattiraw it-turisti għal dawn l-attivitajiet partikolari. Din l-iskema hija miftuħa għal avvenimenti li se jsiru bejn Awwissu ta' din is-sena u l-aħħar ta' April tas-sena d-dieħla. It-tieni skema li hija maqsuma fit-tnejn se tkun offruta lil bliet urħula biex jiġu mejjuna l-attivitajiet kulturali. L-iskema se tkun miftuħa għal avvenimenti li jsiru bejn Awwissu sal-aħħar ta' din is-sena. Dawn se jkunu finanzjati bi spiża li tibda minn minimu ta' 1,000 euro sa massimu ta' 25,000 euro. It-tieni kategorija hija mifruxa aktar fuq livell nazzjonali bilan li tattira masses ta' nies inkluż turisti li jkunu f'pajjiżna u jkunu jistgħu jieħdu magħhom esperjenza pożittiva ta' Malta. Din il-kategorija tkopri l-finanzjar ta' bejn 50,000 u 100,000 euro. Iż-żewġ skemi se jkunu jistgħu japplikaw għalihom kunsilli lokali, għaqdiet mhux governattivi u entitajiet privati. Dan huwa investiment ta' 4.5 miljun euro nemmnu fih b'mod b'saħħitna ħafna. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar se jkun jattira tip ta' turiżmu ġdid lejn pajjiżna imma wkoll għal dawk l-avvenimenti li forsi huma fl-irħula tagħna fl-ibliet tagħna se jkunu qed joffru esperjenza awtentika ta' x'inhija l-kultura. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet ukoll li qed jiddaħħal mekkaniżmu ġdid dwar kif jingħataw dawn l-għajnuniet fejn inħatar kumitat ġdid ta' evalwazzjoni magħmul minn 3 membri indipendenti illi se jkunu qed jaraw is-sottomissjonijiet kollha għall-loti ta' għajnuniet mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Iċ-Chairperson tal-Awtorità Gavin Gulija se jkun qed jara x-xogħol ta' dan il-kumitat li jżid it-trasparenza fl-loti tal-fondi. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Johan Buttigieg saħaq li l-awtorità se tkompli tappoġġja avvenimenti li jiġbdu it-turisti. Is-sottomissjonijiet għal din l-għajnuna se jibqgħu miftuħin sal-14 ta' Awwissu.